Il-Unions Maltin jingħaqdu b'forum nazzjonali tal-Unions Maltin li għandu l-iskop li jkun struttura li fiha l-Unions kollha jiddiskutu kwistjonijiet komuni u bekk jersqu aktar li xulxin fil-ħidma trade unionistika tagħhom. Il-forum li twaqqaf bisħab bejn il-Presidenza u ċ-Ċentru għall-Istudju tax-xogħol fl-Università ta' Malta, tniedha mill-President ta' Malta Mary Louise Colliero Preca waqt attività fil-Palazz Presidenzjali li għalija attendew uffiċjali tal-Unions kollha Maltin. Se jkun forum li se jaħdem għall-laqda bejn il-unions. Il-moviment ta' trade unions Maltin għamel ħafna ġid matul is-snin. U hemm ħafna affarijiet li jista' jingħaqad fuq. U allura dan kill-iskop ta' din qisha l-pjattaforma forum li jiġu flimkien fuq affarijiet li huma komuni bejniethom li jaqblu fuqhom. U b'dan mod allura mbagħad anke nibdew nidraw iktar niddialogaw milli nikkonfrontaw. U koll li kunem ħafna ktar rispett reċiproku anka meta ma naqblux. U jiena konvinta li fil-proċess dan kollu nkomplu nkoll insawru l-għaqda bejn il-Maltin u l-Awċin. Forum li għandu jħalli riżultati pożittivi fir relazzjonijiet bejn il-Unions Maltin kif spjega s-Segretarju Ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin Josef Vella. L-importanza dan il-forum trid tiżviluppa mal-milja tal-parteċipazzjoni tagħna. Bla dubju ta' xejn huwa tajjeb li qegħdin hawnhekk, bla dubju ta' xejn huwa tajjeb li nikkollaboraw fuq suġġetti li huma komuni bejn it-trade unions kollha. Ovvjament dan mhuwiex biżejjed kif qal id-dalgħodu l-Eċċellenza tagħha il-President, dan huwa l-ewwel pass. U allura aħna bħala UHM ħankunu qegħdin nipparteċipaw b'mod sħiħ u b'mod pożittiv. Il-President tal-General Workers Union Victor Karaki qal li bejnietom il-unions għandhom jużaw il-forum biex jħolqu ambjent ġdid fir-relazzjonijiet ta' bejnietom. Din hija okkażjoni biex ngħidu jekk biex it-trade unions jibdew jikkollaboraw flimkien u jieħdu pożizzjoni simili jew l-istess biex ngħidu jekk fuq ċertu issues bħal health and safety, il-faqar, fuq ix-xogħol, ġiet se tkun opportunità li naħdmu flimkien fuq dawn l-issues u noħorġu pożizzjoni waħda. Fl-interess nazzjonali u anke fl-interess li jkun hemm aktar għaqda fil-poplu tagħna. F'Malta 31 union rappreżentati fi 300 post tax-xogħol li jkopru nofs il-ħaddiema Maltin. B'dawn il-ċifri Malta hija fost l-aktar pajjiżi fid-dinja li fihom il-ħaddiema huma rappreżentati permezz sa unions.